Id-diploma tal-Occupational Health and Safety tal-MCAST hija diploma rikonoxxuta mill-awtorità tiggarantilek mhux biss issib impjieg imma wkoll tiftaħlek iċ-ċevetta għall-karriera l-qudiem. Issa li spiċċajt il-vjaġġ tiegħi ġewwa l-MCAST nixtieq li noħroġ hemm barra u nibda naħdem fil-industrija. Nixtieq nagħlem il-ħaddieħor dak li tgħallimt jiena biex nipprevjenu ħafna inċidenti fuq construction sites.